Il-kumpanija tal-kannabis mediċinali lokali Matirja Malta esportat l-ewwel prodotti tagħha barra minn xtutna lejn il-Ġermanja. Din il-kumpanija lokali hija sussidjarja tal-kumpanija Ġermaniża Matirja li hija waħda mill-akbar produtturi tal-kannabis mediċinali fl-Ewropa. Din il-kumpanija bbażata f'pajjiżna hija waħda mill-operaturi tal-kannabis mediċinali li fetħu fl-aħħar snin wara li pajjiżna ħoloq qafas regolatorju f'dan is-settur għal skop ta' riċerka fl-2018. Il-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise, Kert Farrugia, spjega li sabiex kumpanija f'dan il-qasam tiftaħ hawn Malta hemm proċess rigorus sabiex jiġi l-liċenzjat mill-Awtorità Maltija għall-Mediċini wara l-approvazzjoni mill-Malta Enterprise. Allura il-fatt illi kumpanija għaddiet minn dal-proċess kollu u nagħmlu checks rigorużi ħafna. U illum il-ġurnata mhux biss għandha liċenzja, mhux biss qed tipproduċi missa qed tesporta l pajjiż ieħor, huwa proprju lan għalfejn il-liġi kienet saret b'dak il-mod sabiex il-pajjiżna jieħu iktar valur miżjud f'dak li għandu x'jaqsam mal-esportazzjoni ta' prodotti. Id-direttur maniġerjali tal-kumpanija Matirja, Nick Petaras, qal li l-kumpanija temmen li Malta se jkollha rwol kruċjali f'dan is-settur, żied jgħid li huwa kburi li l-kumpanija qed tiftaħ orizzonti ġodda permezz ta' din l-esportazzjoni minn pajjiżna. Intant il-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise, Kert Farrugia, qal ukoll li t-teknoloġija li tidħol f'pajjiżna permezz ta' mediċina avvanzata ħafna mhux biss f'dan il-qasam qed toħloq niċċa ekonomika b'saħħitha. Naraw illi anka fil-qasam tal-farmaceutika stess qed noħolqu niċċ ġodda. Allura permezz tat-teknoloġija, permezz tal-persuni li jaħdmu ġewwa Malta u permezz tal-impjiegi li qed jinħolqu li huma ta' kwalità għolja ħafna li allura qed jiġu impjegati persuni li ħirġin mill-qasam tax-xjenza mill-Università ta' Malta jew mill-Lemcast, persuni fl-inġenerija, persuni fil-qasam tal-farmaceutika. Dawn qed joħolqu saħħa kbira fl-ekonomija ta' pajjiżna. Huwa rrimarka li l-futur tal-industrija f'pajjiżna huwa b'saħħtu u li aktar kumpaniji tal-kannabis mediċinali mistennija jingħataw il-liċenzji sabiex jiftħu f'pajjiżna.